xejn warajk u iva naf u se niġi dak li sar se jibqa' bejnietna tnejn. Meta titlaq minn hawn għid il-verità tkun tixtieq tqassarni mill-memorja għad ħsibt fuq x'seta kif kieku int mhux int u jien mhux jien. Għal dan li biss nadik li mħabba bis-sijab, għal dan li biss intaffilek ix-xewqa, għal dan li biss ħobbni int mingħajr qalbejn, għal dan li biss għax illejla Isma' x'se ngħidlek bidmugħ f'għajnejja u leħni jinflow. Dan li nħoss għalik qed ifarrak is-sinġ, qed iċarratni bil-mod. Dan li biss nadik li mħabba bis-sijad, għal dan li biss intaffilek ix-xewqa, għal dan li biss ħobbni int mingħajr qalbejn, għal dan li biss għax illejla b'xejn, għal dan li biss għax illejla